Nisselmilkom u nilqakom għal programmi Hor Witch in Witch fejn kulġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqgħu ma' Adrian Grima. Il-professur Adrian Grima huwa lettur tal-letteratura Maltija f'ħdan l-Università ta' Malta, kif ukoll attivist, kittib u poeta. L-interessi akkademiċi prinċipali tiegħu huma l-metafora u l-Mediterran. Fost il-publikazzjonijiet tiegħu insibu qatt ta' xogħlijiet ta' interess letterarju, poeżija u proża. Fostom it-trumbettir, The Tragedy of the Elephant, Rakmu, Din mhux logħba, u Klin u Kapriċċji oħra. Illum se naqralkom silta minn Din mhux logħba. U nibdew bil-qari. Filgħodun hu mimkisser. Qisni platta ġin bażina mixħud fuq il-mejda. Qisni brodu tat-tiġiġa. Ninqeleb bil-mod minn fuq is-sodda mafġa u nitkaxkar għal ġol kurutur. Isfel fil-kċina hemm il-ħsejjes, qed nismagħhom il-bot ħafna. Imma aktar ma noqrob lejn id-dawl pastas tat-tambotx fra sit-taraġġ, aktar jikbru. Il-vuċi li marritx nisma' nismagħha wkoll. Siqiet tagħmel l-ewwel pass u ninżel l-ewwel tarġa. Id-dawl minn ġox-xemx tal-vaganzi qed jagħmilni. Imbaxxi rasi u nagħmel it-tieni pass, u mbagħad it-tielet. Kull skoss dieħel ġox-xewka ta' dari qisu d-dnub mejjet. Ninżel ir-raba' tarġa, u mbagħad is-sitta u s-seba'. Issa qabad ritmu sewwa u x-xewka qed issawwatni. Nagħmel ukoll is-seba' pass, ġieli ma nagħmlux, u mbagħad il-vuċi u biex indur naħbad ġol ħadit tat-taraġġ li jirbombja. Qisu xi ħadd qed jissara miegħu biex jaqilgħu minn postu. Nibda tiela lura b'heffa kbira, kull tarġa norokajni, daqqa waħda u daqqa l-oħra. Sakemm nasal skoss wara l-ieħor fra sit-taraġġ. Nara dik il-vuċi ċara daqs il-kristall għadha tirbombja ġo rasi. Immissa rrid inħaffef. Nitkaxxar b'ħeffa tal-għaġeb lejn il-bib miftuħ tal-kamra tal-banju f'nofs il-kurutur. Naħbad mas-sink u nċaqal u tikka minn postu. Nitfajt waħda fuq id-dawra tiegħu u nħossu jistrih lura f'postu. Noħroġ rid l-oħra u ndawwar il-vit tal-kiesaħ li għalbidu joħroġ sħun minn ġol pajpijiet li hemm fix-xemx ħdejn it-tambotx. Nara lil ma niżel u niskanta kemm qed jiġru affarijiet. Inħoss qatraġġ kejkna taqbeż fuq idi l-oħra. Li jissan dal-pis tal-lejl sħiħ jistrih fuq id-dawra tas-sink. Inxarrab idi u fil-pront infarfara mill-ilma nġazzat. Nerġa' nxarrab idi u mbagħad nalaq subgħa ma' xulxin ishom skutella żgħira tas-sirjel. Peffa li ma bħala għax inkella naħli l-ilma l-inġabar, inċappa sidi ma' wiċċi. Dan huwa l-agħar mument tal-ġurnata, imma jgħaddi malajr. Waħda imbagħad oħra. Għadda kollox. Nalaq il-vit qabel ma nimsaħ wiċċi biex ma naħlix il-ma. Imbagħad naqlajt minn mas-sink, noħroġ għal barra u nsib ix-xugaman. Niġbdu lejja u nistenna l-ħolqa tinstabat darba mal-madum tal-ħajt. Plaħ! Issa se tixxaqaq xi maduma ġo rasi. Imbagħad darba oħra. Sadat tant biss waqgħet idejja tnejn miftuħin beraħ, norok ix-xugaman ma' wiċċi u nħoss il-brix fejn jaħbad mal-ġilda nieċfa. Nimbotta x-xugaman lura f'postu, niċċekkel il-kiesaħ magħluq sew. U jien uħireġ bi frisk ġrid, naddi zbrix mimma l-kaxxa tal-bib tal-kamra tal-banju miftuħa. Nisma l-vuċi ċara mill-ġrid, issa, undur lura minn fejt tambotx lejn is-siġġu kif titħol fil-kamra tagħna. U naqbad l-ewwel xorts li nara. Taħija. Nerġa' naqbad il-kurutur. Inħalli jidi tistrih fuq il-poġġaman tal-ħadit iswed ilek taħt id-dawl tat-tambotx, ninżel skos-skos it-tarġit kollha, kważi 20, nasal fil-kurutur t'isfel, indur lejn il-kċina. Ninser ta' sufan vojt, nolli r-kopter mazzata u serraħa fuq il-kuxin tan-nofs. Nitfalit ta' xorts fuq il-kuxin tad-dar ta' sufan, inħalli rasi tinqeleb tikka, l-aħħar skoss, u nsib ruħi qed nistrih bejn tliet kuxins minn dudin u oħra wieqfa. Il-vuċi ma nismaħħiex. Forsi smajt ħażin. U b'dak il-ħsieb ħelu, għajni tmur bija. U dik kienet silta minn Din mhux logħba ta' Adrian Grima. Li qiegħed hawnhekk magħna nistinnek tidħolha. Kif inti Adrian? Ej, ħafna. Grazzi aħna tal-ilqajt l-istedjena tagħna. Mela, għandna ftit mistoqsijiet b'ħsoltu. L-erba' stejjer ta' din il-ġabra huma kollha rrakkuntati mill-perspettiva ta' tfal adolexxenti. L-ewwel storja titratta elezzjoni minn għajnejn tifel, it-tieni titratta l-ansjetà, it-tielet sfruttament minorili u r-raba' storja riflessjonijiet fuq l-arti u r-rabta tagħha mal-identità personali. Kollha temi serji importanti li ma jitilfu xejn mill-komplessità tagħhom minkejja li preżentati mill-perspettiva ta' adolexxenti. X'ħeġġek tadotta din il-perspettiva mhux tas-soltu? Naħseb li l-kitba hija dejjem sfida illi
tara id-dinja minn lenti differenti, minn angolu differenti. Hija sfida kbira għaliex fl-aħħar mill-aħħar naħseb li dak li jagħmel biċċa xogħol letterarja xogħol tajjeb. Naħseb li huwa fl-aħħar mill-aħħar il-mod kif tirrakkonta. Jiġifieri il-mod kif tuża l-kliem, il-mod kif torganizza l-istorja tiegħek, l-angolu li minnu tirrakkonta dik l-istorja. Waħda mill-ikbar sfidi li kelli kienet li nirrakkonta raba storja li hemm f'din il-ġabra. Li f'ċertu sensi hija forsi l-iktar waħda l-qalbi għax hija l-aħħar waħda li kont ktiebt issa ma' seba' snin ilu. Għax nirrakkonta mill-perspettiva ta' tifla jew ta' tfajla, li qed titfarfar insomma. U għalija kienet sfida għaliex rrid iktar milli nħares li d-dinja mill-perspettiva tagħha nipprova nikkrea l-lingwaġġ ta' tfajla ta' dik l-età. Issa tfajlit ta' dik l-età ma jitkellmux kollha l-istess, ma jaħsbux kollha l-istess. L-importanti għalija kien li nipprova nsib lingwa illi hija konvinċenti. Illi jekk tibda titkellem hekk jew taħseb hekk fil-bidu, tkompli hekk matul l-istorja. Anki jekk naturalment storja u persuna għandhom l-iżvilupp tagħhom. Ma naħseb li kbar sfida fil-letteratura hija dejjem fl-aħħar mill-aħħar il-lingwa. In-nannu n-nanna fl-ewwel rakkont għandhom funzjoni binarja ċara. In-nanna li tipprova tispjega b'mod raġunat u fattwali lit-tifel fil-waqt li n-nannu huwa dak li mitluf fis-suġġettività tiegħu u għalkemm iħobb jilaba tal-fattwali u xettiku huwa mommi wara partit minnhom. Madankollu għalkemm in-nanna tipprovdi l-uniku sors ta' informazzjoni oġġettiva u bilanċjata għat-tifel, xorta waħda tgħid li n-neputi li t-taxxi huma pasta żgħata li jagħmel partit ieħor pereżempju. Dan huwa kumment sottili tiegħek fuq il-fatt li ebda persuna lanqas l-iktar apparentement razzjonali u li tirraġuna bil-qalbu ma jikkapaċizzhom rasa l kollox fuqonqa fi żmien l-elezzjonijiet? Jista' jkun għalli soqgħod ma ħsibt fiha. Però naħseb fl-aħħar mill-aħħar għalkemm l-istejjer għax jitkellmu dwar il-bnedmin u għax jitkellmu dwar is-soċjetà inevitabbilment jidhru li qed jikkummentaw dwar is-soċjetà, pereżempju dwar il-dominju tal-politika f'Malta jew id-dominju ta' ċertu tip ta' reliġjon. Jew id-dominju pereżempju tal-immaġni tad-dera. Għalkemm l-istejjer mela għandhom daw il-kummenti speċi ngħidulhom hekk soċjoloġiċi. Fl-aħħar mill-aħħar jiena għalija l-istorja tirnexxi skont kemm istorja tajba, skont kemm in-nanna pereżempju f'dal każ hija konsistenti. U kemm skont kemm in-nanna hija individwu li timmaġina li vera jeżisti. Ġifieri naħseb in-nanna iva tilaba tal-persuna neutra li qed tgħallem lin-neputi biex ħares li d-dinja b'mod kemm jista' jkun oġġettiv u razzjonali, imma mbagħad tiżol ilha wkoll l-għażla tagħha, insomma l-preferenza politika tagħha. Imma dan ma ħsibx li kumment dwar Malta u relazzjoni tagħna mal-politika għax naħseb li Malta bħal ħafna pajjiżi Ewropej oħrajn qed issir post fejn iktar nies, mhux il-maġġoranza, imma iktar nies qed jagħmlu l-għażliet politiċi tagħhom skont il-kwistjonijiet li kollhom quddiemhom u qed jinqataw ftit mill-alleanzi jew l-affiljazzjonijiet illi wirtu mingħand il-familja tagħhom. Filgħodun hu mimkisser huwa rakkont ta' tip ta' abbuż mhux tant imsemmi fis-soċjetà tagħna, speċjalment fil-kuntest minorili, u dan huwa abbuż emozzjonali. F'dal każ jidher li mhuwiex intenzjonat mill-karattru li qed jipperpetwa dan l-abbuż. U din il-figura hija figura maskili li anke minn analiżi ħafifa jidher li trid il-ġid lit-tifel, sempliċement bil-mod goff, ekoċentriku u insensittiv tiegħu. X'inhi l-intenzjoni ta' relazzjoni misterjuża bejn dan ir-raġel insensittiv u t-tifel? Jien dejjem immaġinajtu bħala l-missier għalkemm ma niddeskrivex jew ma niddefinix bħala l-missier. Naħseb illi hemm modi differenti ta' kif tħares lejn dik l-istorja u rrid ngħid mill-ewwel li meta tikteb storja, speċi dik ma tibqax storja tiegħek, mbagħad issir kif jgħidu proprjetà pubblika. Jiġifieri fil-mument li jien tfajl dik l-istorja barra fil-pubbliku fi ktieb. Allura kulħadd għandu mhux biss id-dritt, id-dritt żgur, imma kulħadd se jgħix dik l-istorja mill-perspettiva u mill-esperjenza tiegħu. Jien immaġinaħ missier dak. U naqbel ma l-analiżi ta'
li semmejt fil-mistoqsija. Però fl-istess ħin naħseb li hemm temi oħrajn. Pereżempju, għalkemm hemm dan is-sens ta' abbuż li semmejt inti, naħseb hemm ukoll però din il-ħila ta' dan it-tifel illi minkejja restrizzjonijiet isib l-indipendenza tiegħu, jikkrea d-dinja tiegħu, jikkrea dik id-dinja tiegħu u joxa fiha dik l-indipendenza ċkejkna li kull ma jmur matul l-istorja se tikber dik l-indipendenza, dak l-ispazju illi kien maħnuq ftit minn din il-figura ta' missieru li jridu jisir plejer tajjeb tal-futbol, dak l-ispazju dejjem it-tifel jirnexxilu jkabbru. Sakemm fl-aħħar mill-aħħar it-tifel jibda jagħmel l-affarijiet li hu jixtieq jagħmel. Minn xi x'inhu għaddej jew x'nebbaħ l-użu tal-klim b'mod notevoli dawk bil-fonemi maqlubin u mibdulin fl-istorja fil-għodun u mimkisser. Għalfejn il-karattru kontinwament ifarrak jew ikisser bċerti klim fil-monologu tiegħu. U huwa każ dan fejn qed torbot l-istat mentali tal-protagonist mal-forma tal-kelma. Iva. Ġifieri, dan il-kliem li jidher imkisser, il-kelma mkisser mhix miktuba kif normalment naraw il-kelma mkisser. It-kissir tal-kelma iva jirrifletti it-taqlib li għaddej minn moħħu, imma anke l-fatt li hu jħobb iqum tard u jgħix il-ħajja bir-ritmu tiegħu u jsib ir-ritmu tiegħu u ma jridx iqum u jibda l-ġurnata mill-ewwel f'salt bħal ħafna minna, speċi bħafna minna rridu illi speċi il-ġurnata tagħna nidħlu fiha kif jidhrilna aħna u dan it-tifel hekk. U bil-mod il-mod qed jikkonvinċi għax m'għandhomx għażla l-familja tiegħu li hu kse jagħmel. Issa din l-idea tal-kelma mkissra illi tirrifletti l-istat ta' moħħu l-mod kif qed iħossu fil-bidu tal-ġurnata bħal ma smajna fis-silta li qrajt inti. Dik l-idea jiena kont ħadtha darba kont jekk niftakar so kont karozza tal-linja Londra u kien hemm riklam illi fih kien hemm kelma miktuba b'mod imħarbat. Littri qegħdin hemm imma l-ordini tagħhom huwa mħarbat. U ħadd l-idea minn hemm imma mhix idea li qatt ma ntużat. Rajta però toqgħod ħafna fi-storja dwar dan it-tifel illi verament naraħ quddiem għajnejja dat-tifel. Issa, hawnhekk għandna da xi kotba li ġibt miegħek, tgħidilna xi ħaġa dwarhom. Eh, dawn huma uħud mill-kotba li kont involut fihom. Jien ngħid kont involut għax vleġa kkargata huwa ġabra ta' poeżiji, għat-tfal u għall-adolexxenti għal qalbi ħafna, għaliex dan huwa mod kif stajt nuża il-klim b'mod kważi tal-lob. Il-kelma li ssir logħba, apparti nitkellem ukoll ħafna dwar il-futbol jew dwar il-basketball fil-ktieb ieħor. Fil-fatt din biex logħba huwa t-tomi ta' dan il-ktieb, għandek il-ktieb tal-poeżiji u l-ktieb tan-novelli. Mbagħad hemm dan il-ktieb huwa l-iktar ktieb riċenti tal-poeżiji tiegħi għall-kbar, Klin u Kapriċċi oħra, ktieb għall-qalbi ħafna li issa ġie tradott tal-Franċiż. U ġi tradotta l-Ingliż, ġi tradotta l-Ingliż minn Albert Gatt, Last Ditch Ecstasy, ippubblikat Malta minn Mizzi Books u ppubblikat l-Indja minn dar tal-pubblikazzjoni isimha Paper Wolf Mumbai. Għalqalbi ħafna naħseb l-ewwel xogħol Malti tradott l-ewwel xogħol tal-poeżija kontemporanja. Il-pubblika tal-Indija xogħol fil-friġieri għandu numru ta' pubblikazzjonijiet. Dan huwa ġabra ta' poeżiji maqlubin għall-arbi minn Walidna Bħan, poeżiji tiegħi maqlubin għall-arbi minn Rakmu u Klin. U naħseb din hija l-ewwel ġabra ta' poeżija bil-Malti tradotta għall-arbi u pubblikata il-Kajr minn Sef Safa. Dawn huma l-poeżiji tiegħi tradotti għall-Franċiż minn Elizabeth Grech, isir Yves Lemouet u poeżiji tiegħi tradotti għat-Taljan u għal-Ġermaniż. Ġifieri għandek varjetà ta' lingwi li ġew tradotti. Iva, jien nikteb bil-Malti biss, però mbagħad it-traduzzjonijiet jaħdmu fuqhom nies li jkunu jafu sew il-verżjoni oriġinali bil-Malti. U bħalissa naħseb l-iktar proġett li qed jimlieli l-ġurnata kollha għalmenu mentalment huwa qed naħdem fuq proġett ta' ħames novelli għal kbar.
Tnejn minnhom ġara ġew pubblikati f'rivisti letterarji u nittama' sa l-aħħar ta' din is-sena daw in-novelli pjuttost ibsin kważi demdem element ta' violenza, ma nittama' li joħorġu għax huma l-qalbi ħafna għax nipprova nesplora insomma fl-aħħar mill-aħħar in-natura umana fraġli mwera tagħna. Mela, ħerqanin għal dil-ġabra li miss. Grazie, grazie Adrian, wasalna fit-tmim din intervista, grazie tal-li ġejt. Wasalna fit-tmim program ieħor Witch in Witch, narawkom il-ġimgħa d-dieħla.